Kull nhar terba fuq dan l-istazzjon fid-9 ta' filgħaxija se jibda l-programm Espressjoni. Dan il-programm se jkun informattiv dwar l-istorja ta' pajjiżna e kif se jitratta l-istorja tal-libertà tal-kelma u tal-ħsieb. Tkellimna ma' Mark Farrugia li qed juħsib il-produzzjoni tal-programm. Da se jkun programm b'differenza, programm ta' diskussjoni b'differenza. Soltu id-diskussjoni nassoċjawhom ma' temi kurrenti. Din id-darba se nkunu qegħdin niddiskutu temi mill-istorja ta' pajjiżna, ġrajiet partikolari mill-istorja ta' pajjiżna dwar il-libertà tal-ħsieb u tal-espressjoni f'Malta. Farrugia qal kif f'dan il-programm se jkunu diskussi diversi ġrajiet storiċi, fosthom ir-rewwixta tal-qassisin kontra l-kavallieri u s-7 Ġunju. Il-preżentatur tal-programm Daniel Attart qal li l-programm se jkun fih servizzi interessanti li jħarsu lejn l-eruq tas-soċjetà Maltija. Se niddiskutu u se nesploraw b'mod oġġettiv u riċerkat minn fejn tlaqna. Episodji importanti fl-istorja ta' pajjiżna mhux biss riċenti, imma anki iktar lura li matulhom il-Maltin ħassew li għandhom iqumu jsemmaw leħinhom jekk hemm bżonn anke bil-forza biex jieħdu dak li hu tagħhom bidritt u biex huma wkoll jilħqu d-drittijiet li kienu mixjin il qudiem f'pajjiżi oħra.